Il-protesta tal-Partit Nazzjonalista tnejn filgħaxija kienet ċieda ċara oħra ta' kemm l-istess partit qed juża l-inkjesta tal-Vitals biex jinstiga l-inkwiet u l-mibeda. Dan derċar mill-atteġġament ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista, ewlieni fosthom Adrian Delija li malli ħarġu d-deputati Laburisti mill-Parlament instiga u kompla mal-ajjat u tajjir. Fejnhom il-Maltin! Min irid jagħti s-saħħa lill-Maltin! Dawn għalulna li jridu jagħtu s-saħħa lill-Maltin! Dawn serqu s-saħħa lill-Maltin! Serqu lilkom! Serqu l-awċin! Serqu lill-ulidna! Għax trid tkun! Fil-fatt, kru minn dan l-istazzjon seta' jiġbed reazzjoni ta' wħud mill-partitarji nazzjonalisti mal-mument li d-deputati Laburisti ħarġu mill-Parlament. Wara dan kollu, Delija nqabad jemes u jitħak b'dak kollu li ġara. L-istess protestant użat ukoll biex tinstiga mibeda u tajjir fil-konfront tal-uffiċċju tal-Ispeaker Angelo Farrugia. Dan kif ir-ruling tal-Ispeaker għal tal-boħra tal-Kap Nazzjonalista biex l-inkjesta Vitals tiġi diskussa ġie mxandar waqt il-protesta. Ma' deċiżjoni tal-Ispeaker li mill-ġdid ma laqax it-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni sempliċement għaliex diskussjoni parlamentari tippreġudika l-każi u l-proċessi ġudizzjarji, dlonk il-partitarji nazzjonalisti nfexxew f'tajjir lejn l-istess Dr. Angelo Farrugia. Ġo moħħi kont li għadni qas bdejt jien. Biex bekk kompla jiġi konfermat kemm il-Partit Nazzjonalista juża riga differenti miegħu innifsu meta jiġi biex jattakka l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Sa dan it-tant fid-diskors tiegħu, il-Kap Nazzjonalista baqa' jikkonferma kemm il-partit li jmexxi huwa mwaħħal fil-passat. Meta tela il-Partit Nazzjonalista fis-87 spiċċat diklera u bdiet era ta' suċċess. Gburi li jint Malti, gburi li jint Maltija, li tiftakru protesti bħal dawn fit-tmeninijiet u lanqas qegħdin temnu li qed ikolkom terġgħu tagħmluhom illum. Mhux id-diskors tal-kap biss ikkonferma dan, kif fost dawk li attendew għal din il-protesta kien hemm figuri ewlenin tal-passat tal-Partit Nazzjonalista. Spikaw fosthom l-eks Ministru Nazzjonalista Austin Gatt u l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borġ Oliver. Jekk hemm bżonn konferma oħra tal-establishment li għadu jiddomina u jmexxi fid-Dar Ċentrali, il-preżenza ta' Rej Bezzina kompli tagħmel dan. Bezzina li serva bħala lit l-eminija ta' Bernard Grech der fuq quddiem tal-protesta jgħin u jmexxi l-andament. L-istess Bezzina li nqabad minn One News f'lokanda ewlenija f'San Ġiljan jieħu istruzzjonijiet minn Richard Kakija Karwana dwar l-istil li għandu jmexxi bih il-kap Bernard Grech.